Hija ċara twissija dwar l-Air Malta, il-kumpanija ġdida ma tistax timxi fuq l-istess mudell. Jekk se jeqpa' l-istess mudell tal-ownership illi kien hemm qabel, niggaranttilek li 3 snin oħra ma tkunx hawnhekk tal-airline. Jekk teqpa' immexxija biss mill-politicians, l-airline ma teqpax hemmhekk. Allura aħna qed ngħidu isma' il-mudell tal-ownership irid jinbidel. Irrid jidħol il-privat. Dan qalu Tony Zara, l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Restoranti waqt il-programm NetLife wara li grazzi għal falliment tal-Gvern ta' Roberta Bela l-Air Malta se tagħlaq il-bibien tagħha u mis-sena d-dieħla se tibda topera linja nazzjonali tal-ajru ġdida bl-isem KM Malta Airlines. Minnaħa tiegħu il-President tal-MHRA insista li jekk din il-linja nazzjonali se tibqa' titħaddem bl-istess mudell li ħolqot inċertezza kbira mhux se jkollha futur twil. Il-kumpanija Air Malta ilha snin sejra lura fejn fl-2021 il-Ministru Clyde Caruana kien qal li l-kumpanija qed titlef madwar 170,000 euro kuljum sempliċiment biex topera l-ajruplani. Dan minkejja li l-ex-Ministru Konrad Mizzi kien jiftaħar li l-Air Malta qed tagħmel profitti. Sal-2012 taħt Gvern Nazzjonalista, il-linja nazzjonali tal-ajru kellha pjan ċar ta' rkupru maqbul mal-Kummissjoni Ewropea. Iżda issa 11 sena wara u wara 10 snin taħt amministrazzjoni Laburista, l-Air Malta se jkollha tagħlaq bil-ħolma tal-ex Prim Ministru Dom Mintoff spiċċa erida l-partit tiegħu stess 50 sena wara.